Mal-500 bidwi u raħħal bl-inġenji tagħhom saqgħu minn taqali għal Marsa fi protesta paċifika biex isemmaw leħinhom kontra direttivi tal-Unjoni Ewropea li qed jolqtu ħażin lis-settur agrikolu. Din hija t-tieni protesta f'ġimagħtejn fejn il-bdiewa u r-raħħala ħarġu bil-vetturi u l-inġenji tagħhom f'taqali u saqgħu saħdejn il-port fejn jitlu l-prodotti importati bil-katamaran. Blajta No Farmers, No Food, il-messaġġ ewlieni fil-protesta kien li l-Unjoni Ewropea qed toqtol il-bdiewa tagħha, kif anke tenna f'kumenti ma' One News il-President tal-Aqda Bdewija TV, Malcolm Borch. ċertu regoli bħalissa li ġejjin mill-Unjoni Ewropea u ċertu pjanijiet qegħdin jgħeddu l-għajxien tad-bdiewa tar-raħħal Maltin. U għazit jgħid kif l-aħħar ġimgħat kien hemm dialogu miftuħ mal-awtoritajiet, inkluż mal-Prim Ministru Robert Abela. Iżda nħass il-bżonn li jerġgħu jsemmaw leħinhom bħalma qed jagħmlu bdiewa f'pajjiżi oħra biex jasal il-messaġġ. Fl-istess ħin ippreżentaw numru ta' proposti fl-isfond ta' dak li qed tipproponi l-Unjoni Ewropea li permezz tal-Green Deal trid li jitnaqqas il-fertilizzant u anki il-bex fil-ħidma tal-bdiewa. Kenna dialogu, ġifiri mill-Prim Ministru stess u anka mill-Ministru tal-Agrikoltura, ġifiri qegħdin jisimgħu dak li qed ngħidulhom aħna, qegħdin jiddialogaw magħna u nispera li allura llum daw il-proposti li ħan nipproponu ikunu mismuha. Id-dialogu huwa miftuħ u m'għandix dubju li jilqgħu daw il-proposti bil-għan li nisperaw li ikunu mwettqa. Preżenti fosthom kien hemm il-Ministru u s-Segretarju Parlamentari responsabbli mis-settur agrikolu, Anton Refalo u Alicia Buġeja Sajd rispettivament, li semgħu tħassib tal-bdiewa u r-raħħala u għeduhom aktar ħidma u dialogu miftuħ. Dejjem konna magħkom smajnikom il-bierħ ħadna fil-biċċa xogħol u llum ċeppilla wieħed biex jara kif nistgħu aħna nirrimedjaw din is-sitwazzjoni. U għadha tintaqam jew ġifieri mhix qed ngħidlek biex niftaħar. Il-bdiewa Maltin ingħaqdu ma' bosta pajjiżi Ewropej li fl-aħħar ġimgħat u jiem ħarġu jipprotestaw, inkluż fil-Ġermanja, Franza, l-Olanda u anke l-Belġju, fejn huma kkonċentrati l-istituzzjonijiet Ewropej.